45,000 persuna se jingħataw l-għajnuna biex joħorġu mir-riskju tal-faqar. Dan se jsir permezz ta' rapport dwar il-pensjonijiet illi wasal sabiex ikun preżentat lill-Kabinett. Ħabar dan il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjeta Soċjali Michael Farrugia f'laqgħa oħra mis-sensiela Gvern li Jisma u spjega kif il-pensjoni minima nazzjonali se tkun qed togħla biex tkun ekwivalenti għal 60% tal-paga medja. F'dan ir-rigward anzjana preżenti fissret kif wara 10 snin titħabat kellu jkun il-Gvern preżenti li jagħtiha dak li hu tagħha bid-dritt. Ili 10 snin nitħabat għal din il-pensjoni. Issa meta tala il-Gvern tal-Labor ġaġġet fil-Ministeru tal-Ministru u nirringrazzja lilu u l-iskrivan l-Gvara għall-għajnuna li tamni u l-lum nieħu il-pensjoni u tamni anka ta' 10 snin blura. Farrugia Sostna li permezz tal-budget il-Gvern irid inaqqas id-dipendenzi fuq il-benefiċċji soċjali filwaqt li jaqta l-abbużi. Din is-sena biss il-Gvern se jifranka 3 miljun euro f'benefiċċji li kienu jingħataw lil persuni li ma kienx ħaqhom. Hawnhekk huwa elenka każ partikolari fejn persuna li kienet qed tgħix minn fuq il-benefiċċji soċjali bdiet tuża l-flet tagħha għal skopijiet ta' burdell. Filwaqt li se joffri kull għajnuna lil min hu ġenwinament fil-bżonn, il-Gvern mhu se juri ebda ħniena f'każijiet ta' abbuż tenna l-Ministru. Dwar il-prekarjat Farrugia semma kif mis-sena d-dieħla ħaddiema mal-privat li jaħdmu f'postijiet tal-Gvern se jingħataw id-dinjità li tixraqilhom. Dan permezz ta' klawżola li se tassigura li l-pagi tagħhom ikunu fl-istess skala ta' persuni li jagħmlu l-istess xogħol mal-Gvern. B'reazzjoni għal dan Mojra Gawċi esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għall-ħidma tal-Gvern f'dan ir-rigward. Naħdem ma' kontrattur privat ġodar tal-anzjani l-Medilħa u kont naħseb li l-affarijiet tagħna qatt ma se jtiebu. Għax il-Gvern ieħor kien dejjem iwiegħed ma qatt ma jwettaq. Però l-affarijiet miftit ġurilu kienu jidhru li bdew jinbidlu. Bdejna meta naħdmu iktar minn 40 siegħa bdejna nitħallsu tal-overtime. Bdejna ma nibqgħux iktar nibżgħu nieħdu sick leave.